B'investiment ta' 800,000 euro, il-Gvern nieda skema li kienet miżura fil-budget għal din is-sena li setajn produzzjonijiet u kontenut għat-Televiżjoni u pjattaformi online. Il-Ministru responsabbli mid-Djalogu Soċjali u x-Xandir Nazzjonali Carmelo Abela spjega kif din l-iskema se tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-produttur Malti biex itejjeb il-kwalità tal-produzzjonijiet u anki jesporthom barra minn xtutna. Spjega kif pjattaformi bħal Netflix saru jxandru produzzjonijiet b'lingwi differenti u allura Malta għandha taspira li anki xogħol lokali jixxandar fuq skala internazzjonali. Għandna wkoll ikollna l-aspirazzjoni li ċertu produzzjonijiet mhux biss jixxandru għas-suq lokali u jkunu għall-udjenza lokali, imma li wħud minnhom nistgħu nesportawhom barra minn xtutna li jixxandru fuq pjattaformi li huma popolari wkoll illum fejn qed naraw li mhux biss bil-lingwa Ingliża qed ikunu popolari, ma ikunu popolari wkoll b'lingwi differenti. Naturalment ikolhom is-sottotitoli ħalli dak li jkun isegwi dik il-produzzjoni, u allura għaliex le nemmen u l-Gvern jemmen li hemm talent biżżejjed f'pajjiżna, hemm ukoll l-enerġija meħtieġa biex dawn ikun jistgħu it-talenti tagħhom mhux biss nirhom u jaqsmuhom udjenza lokali imma wkoll barra minn Malta. Min irid japplika għal dawn il-fondi jrid iżomm quddmajnejh li l-kontenut li jrid joħloq ikun attrajenti għall-udjenza lokali imma wkoll internazzjonali. Biex jikkwalifikaw, il-kumpaniji jridu jkunu reġistrati fl-Unjoni Ewropea ma' kumpanija operattiva irreġistrata f'Malta. Kumpanija jrid ikollha minn tal-inqas direttur wieħed li jkun ċittadin Malti jew Ewropew. Kwalunkwe gvern m'għandux ikollu isma li jaqbżu l-10% fil-kumpaniji li japplikaw u l-kumpaniji in kwestjoni ma jistgħux ikunu affiljati ma' xi partit politiku jew reliġjon. Il-fondi f'din l-iskema jistgħu jintużaw għal akkomodazzjoni, il-kostruzzjoni tas-sett, il-pagi, kiri ta' studju jew uffiċini, kiri ta' makkinarju u ħwejjeġ fost l-oħrajn. Fost il-produzzjonijiet eliġibbli hemm dawk ta' televiżjoni u pjattaformi online, films, serje televiżivi, dokumentarji u films immirati għat-tfal u żgħażagħ. Id-dettalji kollha b'rabta ma' din l-iskema jinsabu fuq is-sit www.msd.gov.mt.